Għalkemm bħalissa l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi għalqu l-bibien tagħhom għall-istudenti kollha minħabba l-coronavirus, il-ħidma ta' manutenzjoni sabiex dawn l-iskejjel ikollhom ambjent nadif, sikur u tal-aqwa livell komplet f'madwar 66 skola f'Malta u Għawdex. Ix-xogħlijiet jikkonsistu f'tikħin, żeba' u anke tindif tal-ħitan, l-art u diversi postijiet li tfal qattaw il-ħin ta' rekreazzjoni fih matul ġurnata skolastika. Fi żjara li l-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici għamel fl-Iskola Sekondarja tal-Verdala li wkoll qed isirilha manutenzjoni, qal li l-ambjent sabiħ jagħmel differenza kbira fl-esperjenza edukattiva tal-istudent u l-għalliema. Huwa saħaq li minn sitwazzjoni negattiva ħarġet sitwazzjoni pożittiva, hekk kif diversi xogħlijiet ma setgħux isiru bit-tfal fl-iskola. Valenti tagħmel xogħlijiet meta jkun hemm it-tfal huwa diffiċli ħafna, ġifieri l-ammont ta' xogħol li jsir waqt li jkun hemm it-tfal fl-iskejl huwa limitat ħafna. Allura ħadna l-opportunità issa li it-tfal mhux qed jiġu għall-iskola biex ċertu xogħol illi konna qed nistennew illi it-tfal joħorġu mill-iskola biex isir issa. Dr. Bonnici fakkar fid-deċiżjoni għaqlija li ħall-Gvern fuq parir tal-awtoritajiet tas-saħħa li għalaq l-iskejjel biex hekk jibqa' jkun hemm kontroll fuq l-imxija tal-coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.